minħu fix-xemxiet il-ġmiel ta' wiċċek inti s-sebbaħ il-ħolqien jisalmulek l-art u s-sema kull il-ħorru l-oħla l-sin ja mulejja nizzikaj għalix int tal-ħajja s-sin fik is-seta fik il-ħira int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba, nġbarna hawnhekk f'din id-dar tal-Mulej, f'din id-dar ta' Omna Marija biex niċċelebraw l-Ewkaristija, illum il-ġimgħa, u għalhekk kif jixraq nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab li San George Preka kien tassew b'mod għaqli isejjaħlu l-ktieb il-kbejr. Dak il-ktieb li meta nitfgħu ħarsitna fuqu jgħallimna t-tagħlim tal-ħajja, jgħallimna t-triq il-waħdanija, it-triq il-vera, it-triq li tagħti għall-ħajja, mhux biss għall-ħajja ta' dejjem, imma l-ħajja li tibda minn hawn. Ejjew għalhekk nitħejjew għal din l-Ewkaristija żisħuti billi fi skitt ta' qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lill-Mulej. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt, Mulej ħniena. Int li qalbek ħelwa wumli, Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħ oħtna Helen. Nitolbu. U Alla, inti ġbart id-degriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu l-preċetti tiegħek biex jistħoq inna naslu fil-ħajja ta' dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ħaggaj. Fit-tieni sena tas-Sultan Darju, fis-7 xahar, fil-21 tax-xahar, ġiet il-kelma tal-Mulej permezz ta' Ħaggaj, il-Profeta, u qallu: Issa mur kellem lil Zerubabel bin Sialtiel, gvernatur ta' Ġuda, u lil Ġoswe bin Ġehosadak, il-qassis il-kbir, u lil-bqija tal-poplu u għejdilhom: min għad baqa' fostkom li ra dan it-tempju fil-glorja li kellu qabel? U issa kif qegħdin tarawh? F'għajnejkom mhux forsi qisu xejn? Imma issa qawwi qalbek Zerubabel, orakju tal-Mulej, qawwi qalbek Ġoswe bin Ġehosadak, il-qassis il-kbir, qawwi qalbek poplu tal-pajjiż, oraklu tal-Mulej. Aqbdu waħdmu għax jien magħkom, oraklu tal-Mulej tal-Eżerċiti. Il-kelma li bija ntrabat magħkom fi ħruġkom mill-Eġittu u l-Ispirtu tiegħi jibqgħu f'nofskom, la tibżawx. Għax hekk jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti, dalwaqt ftit ieħor biss u jiena neżżes is-smewiet u l-baħar u l-blat u nqanqal il-ġnus kollha u l-ġid kollu tal-poplu jiġi kollu hawn u nimla dan it-tempju bil-glorja, jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti. Tiegħi il-fidda
u tiegħi id-deb, oraklu tal-Mulej tal-Eżerċiti. Il-glorja tal-aħħar ta' dan it-tempju tkun akbar minn ta' qabel, jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti, u f'dan il-post jiena nagħti s-sliem, oraklu tal-Mulej tal-Eżerċiti. Il-kelma tal-Mulej. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Għamel ħaq miegħi jient, Mulej, u min nies bla tieba ddefendi l-kawża tiegħi, min nies qarrieqa u ħżiena eħlisni. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Inti il-ken tiegħi u Alla, għaliex warrabtni? Għax għandi ngħix imdejjaq taħt it-takkis tal-għoda. It-tama u l-għajnuna. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni, iwasluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-erejjex tiegħek. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. U nidħol ħdejn l-artal ta' Alla, ħdejn Alla, ferħ u għena tiegħi, u nrodlok ħajr biċ-ċetra u Alla, Alla tiegħi. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Bin il-bniedem ġie biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Alleluja, alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Darba waqt li Ġesu kien qiegħed jitlob waħdu, kien hemm miegħu id-dixxipli u staqsihom: min jgħidu n-nies li jien? Huma weġbuh qalulu: Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, u oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imoddi. Qalilhom: imma intom min tgħidu li jien? Qabes Pietru qallu: inti l-Messija ta' Alla. Imbagħad ikkmanduhom u qalilhom ħafna biex ma jgħidu lil ħadd b'dan. U qalilhom jeħtieġ li bin il-bniedem ibati ħafna, jiġħduh ix-xjuħ u l-qassisin il-kbar u l-kittieba joqtluh u fit-tielet jum iqum. Il-kelma tal-Mulej tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. L-ewwel qari li smajna llum eżis ħut interessanti ħafna anke mill-punto di vista storiku. Kien iż-żmien ta' wara l-eżilju tal-Babilonja fis-sena 587 qabel Kristu. Ma ninsewx li s-snin qabel Kristu aktar ma norqorbu lejn Ġesu snin aktar jiċkienu u xek. 587 qabel Kristu kien ġie s-sultan tal-Babilonja Nebukadnezzar li kienet is-superpower ta' dak iż-żmien u kaxkar miegħu u xek eret lil Ġerusalemm u l-bliet tagħha u kaxkar miegħu lil ħafna minn ta' Iżrael, ħafna qatilhom oħra ħadhom fl-eżilju. Però l-Mulej oġbu jeħlishom mill-eżilju 49 sena wara bis-saħħa ta' Ċiru, s-sultan tal-Persjani. Però x'immarru lura eżis ħuti dan sabu l-pajjiżhom infarrak. U ħabtu jaqtaw qalbhom, għal-bidu bdew jibnew djarhom, u issa l-Mulej qed jagħmlilhom il-qalb biex jibnu t-tempju, biex ma jaqtawx qalbhom. U l-Mulej lilna wkoll qed jagħmlilna l-qalb biex nibnulu tempju ieħor. it-tempju mhux tal-ġebel, għal grazzja t'Alla tempji tal-ġebel għandna kemm irridu. Però jeħtieġ nibnu tempju ieħor, għax jekk it-tempju l-ieħor ma nibnuhx, it-tempju tal-ġebel ikun hemm għalxejn, it-tempju l-ieħor huwa aħna li fih irid jagħmmar il-Mulej Jeżus ħuti jiena u int.
Dan it-tempju li kuljum rridu nibnuh ġebla ġebla, jalla nibnuh fuq il-blat u xekk jew fuq il-blata li huwa Ġesu, jalla ta' bilħaq li xejn bħal fl-Evanġelju tal-lum il-mulej ħares f'għajnejk f'għajnejja u jgħidlek min jien għalejk, jien min jien għalejk. Ikollok il-kuraġġ ma' Pietru tgħidlu inti il-Messija ta' Alla, inti s-Salvatur waħdini tiegħi, inti dak li tagħti sens lil ħajti, inti dak li mpoġġi fik il-fiduċja kollha tiegħi. Għax hekk biss isħut il-ħajja tagħna issib is-sens tagħha. Fil-mulej biss il-ħajja tagħna isħuti u x'hekk insibu ta' bilħaq dik il-paċi li qalbna tant ixxenna għalija. Paċi mhux mingħajr salib, anke Ġesu, anzi. U x'hekk irrida tal-missier kienet li jerfa' fuq is-salib tagħna, it-toqol tagħna. Però is-salib meta naċċettaw minn idejn Alla ma jisirqinniex il-paċi ta' qalbna. Ejjew għalhekk inkomplu niċċelebraw dil-quddiesa, nitolbu l-mulej biex il-kelma tiegħu ta' bilħaq tagħmmar fina biex ngħixuha llum u dejjem. Alla taż-żmien ta' issa u tal-li ġej imexxi s-snejn ta' ħajjitna bil-għerf tiegħu b'sens ta' radd il-ħajr u mimlijin bit-tama. Inresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ntennu fik mulej inqedu t-tama tagħna, fik mulej inqedu t-tama tagħna. Għall-Knisja sabiex tiġborha f'ġemgħa waħda ħalli d-dinja temmen f'Ġesu Kristu li inti bat, nitolbu fik mulej inqedu t-tama tagħna. Għall-irġiel u n-nisa tal-lum sabiex bl-impenn tagħhom imexxu l-istorja tad-dinja lejn żmien ta' paċi dejjemi, nitolbu fik mulej inqedu t-tama tagħna. Għal dawk li fid-dinja tax-xogħol u bejn il-ħitan tad-dar jinsabu mħabbtejn u mtaqlejn sabiex isibu serħan fiċ-ċertezza li Alla ma jabbandunhom qatt, nitolbu fik mulej inqedu t-tama tagħna. Għalina hawn miġbura sabiex inkunu lesti li nwieġbu fidi umli għal mistoqsija li qiegħed jagħmlilna Kristu f'din l-Ewkaristija, nitolbu fik mulej inqedu t-tama tagħna. Ejjew isħuti bil-qalb, nitolbu l-mulej jibatilna x-xita li jartna tant teħtieġ. Ejjew nitolbu l-mulej mod speċjali għal dawk li qed ibatu bħalissa, dawk li forsi bħalissa qed iħossu iżjed mis-soltu it-toqol tas-salib biex ma jaqtgħux qalbhom, biex iħossu l-mulej qrib tagħhom u biex aħna nsostnuhom ukoll bl-imħabba tagħna. Inselmu lil dawk li qed isegwuna permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, niftakar b'mod speċjali fl-anzjani u fil-murda, persuni b'diżabilità u dawk kollha li għal xi raġuni jew oħra bħalissa iħossu li għandhom bżonn ta' talba speċjali. Jew flimkien fiduċja kbira f'dan Alla missierna li tant iħobbna minn idejn l-om tagħna Marija dejjem qrib tagħna inresqulu t-talba tagħna. U Alla li bħal missier tieħu ħsieb kull ma inti ħlaqt, dawwar ħarstef u kull ma għadu fil-bidu tiegħu u fil-providenza tiegħek waslu sat-tmiem bi Kristu Siedna. Siralina l-ħobs tal-ħajja, jien għal-raġel.
karruħ, imbirek Alla. Il-qana mulej Alla tagħna u u għamil mhux L-offerta tagħna il-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. L-offerta tagħna il-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħniena tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok minn qalbna, inti jogħġbok tatina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr, għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom wal-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk.
U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum nitolbu għal ruħ oħtna Helen. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna n-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħanjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
Ejjew eżis ħuti nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab u nsellmulu bil-qalb, nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes fit-tieba tiegħek atina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna ta' bniħu, tagħna l-Maltin, għamdarek ġejna aħna, għax inti tilqana. Madonna ta' bniħu, qudiemek ħerqana, ġejna aħna nitolbu biex tismana.